Emanuel Camilleri rebaħ ma' 23,000 euro f'kumpens wara li ntbat il-ħabs għal aktar minn sena wara li bintu akkużatu b'abbuż sesswali li ma akkuża kienet falsa. Fil-qorti tal-appell instema kif Camilleri qatta 357 ġurnata l-ħabs li hija aktar minn nofs is-sentenza li kienet ingħatatlu. Dan fil-waqt li ġie reġistrat li wettaq rejat sesswali wara li kien instab ħadd tal-akkużi kontrih fl-2011 li ma sentenza ġiet ikkonfermata sentejn wara fil-qorti tal-appelli. Fil-qorti ħareġ kif din l-akkuża kienet ibbażata fuq gidba wara li bintu ammettiet li taċċita falsa u li ġiet xprunata tagħmel hekk minn omma stess. Isem Camilleri kien tneħħa mir-reġistru tal-pedofli u issa tliet imħalfin ordnaw li r-raġel ħaqqu jieħu kumpens. Kumar Sanġif ta' 32 sena li jgħix is-swieq jingħata sentenza sospiża wara li kien mixli b'pussess ta' pornografija ta' tfal. Fil-qorti l-ispettur Roxanne Tabone qalet kif l-Indjan inqabad b'ritratti pornografiċi ta' tifla taħt l-età u għalhekk ittella l-qorti. Sanġif wieġeb ħati tal-akkużi miġġuba kontrih u ngħata sentenza ta' sentejn ħabs sospiża għal 4 snin.